Fil-qorti, is sok tal ġuri ta' Joseph Xikluna li ju li bl-attentat ta' qtil ta' Mark Farrugia ta' 43 sena fil waqt li saru koll li kien prezenti għalli hu koll il-vitma. Il-kas siħ fil-limiti ta' Sanġagbu fħaddingli f'ottubru tal-2018, fejn da' kinar, Mark Farrugia spiċċa fil-periklu tal-mewt wara li allegatament intlaqat minn tir tar nar Il-ġurati, Qoddim li mħallef Consuelo Xeri Herrera raw il-filmati tal istqarrijet li kien ta' Joseph Xikruna fid depo tal-Pulizija. Fejn fihom, l akkużast qarri li ma marx l u fil-ħin tal-isparatura huwa ma kienx preżenti iżda kien id-dar mal-mara wara li ma rix ħobs u l-ħalib. Meta Xikruna kien mistoqsid dwar il-ferita li sofra u saħaq li l-Pulizija li kien daħal f'siġra tal-lumi u li grifitlu moħħu l Waqt li tela il-vitma Mark Farrugia sosna li fil-jum tal-31 ottobru, għal-ħabta tal-5.5 ħodu marfa għal-qaftit il-fuq għal-kacċa fejn kien għawn li li l-ġosef xikluna, li kellu mar loċ Wara Warra li l t kelmu u xikluna n-tebaħ b il-vitma, u b-subaħi puntalu f-direzzjoni ta' siġra tal-ġellews, xikluna l-legatament fajar li l-vitma daqqa ta' mar Il-vitma taħ biex ruħu l L-aggressjoni skalat, tanti il akkużat qabad center, ippuntaħ lejn il-vitma u sparalu u mifum li wara l-isparatura l-akkużat ħarab mill-post u l-vitma prova jimxi fiż-żona z-zona fejn kienem missiru. Fejn unbat talbu biex jihdu ċentru ta' s tal-mosta fejn mal wasla taħħom l-infermiera ġennu u ċemplu għalla ambulanza Farruġa spiega li jun tlaqat minn 200 biċċa ċomp u zbata oħra fuċċu. B'konsekwenza ta' dan, u spiega li l-lum u għet jisofri minn ċertu dizabilitajiet, fostom bladam tidun farrak, ksur f u wara ċertu ħin jajja jitkellem. U li l-lum il-ġurnata il-xemx t-xotta l u għal-daqstant il-besnuċa li ta' xemx għal-maġġaranza tal-ħin. Flawla, farruġa d-dikjara li l isparatura laqtitu f-bosta partijiet ta' ġismu, foston fitxu, fidu, f u f U zittijajt li fidu kellu 200 bieċa ta' ċomp u zbata xoħra fitxu. U intant, li l-ġurati il-marka li ħalla t-tiri fideħ u permessa li tratti raw il-marka tal-ferita li kellu viċin qalbu. Farruġa semmaw koll li f-april tal-2018 u kien tala l-qorti jiex kontra xikluna fuq ġibja, izda relazzjoni taħħom kienet wahda normalissima. Fil-qorti, faluġa kompla jispiega li dam l-isptar xar u minn kaj għali mill isptar u ma setax jimxi u għamel madwar t-leċur bidu mollija minn ħabba tad-dim.